għalhekk ejjew inħossuna l-koll mill-qwa minn din f'dan is-santwarju għażiż għalina tal-Madonna ta' Pino, inħossuna l-koll familja waħda u fuq talba li qegħdin jagħmlu l-istess il-Kumitat tal-Fallen Bikers il-ġabra li sejra ssir u matul din il-quddiesa se tmur kollha kemm hi għal Puttino Cares. Bħalissa għaddejja wkoll il-maratona ta' Puttino u għalhekk il-ġabra li ssir se tmur b'dan il-għan. Nagħtu bidu billi nilqgħu l-ċelebrant l-eċċellenza tiegħu Monsignor of Kawki inqumu bil-wifqa għall-kanta. Tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispirtu Santo, il-paċi ma'kum. Merħba lil-ġemma kollha illi llum iltqajna biex niċċelebraw jum il-Mulej f'dan is-santwarju tant għażiż għalina tal-Madonna ta' Pino. Imma di merħba partikolari speċjali lill-bikers illi illum qegħdin iżżejnu bil-dan is-santwarju anke bil-dira bil-preżenza tagħkom. Kif ikolli ċans nassam riflessjoni fuq il-Vanġelu ngħidilkom għandkom messaġġ tagħtuna. Però taf jiġini f'moħħi. Għat-Taljani jgħidu li dawk imorru l-Knisja fuq 4 rodi. Fuq għadajn? Ġiri meta jitamdu għax kienu jieħduhom fil-prem, meta jiżżewġu u meta jmutu. Darbiet jieħduhom fuq il-karozza, imma dolodu ġejna b'żewġ roti. Ġifieri nistgħu nirkbu dawn ir-roti ħalli niġġu jinkont ngħid intiru. Aħna qegħdin dan is-santwarju dedikat lill-Madonna li tħares lejn is-sema biex niġru it-triq li għandna qudiemna. Kienna ħaġa sabiħa li intom stess tlabtu illi din l-Ewkaristija li aħna nemmnu li hija l-isbaħ talba li nistgħu nagħmlu kien ma Ġesu għam preżenti fostna, aħna noffruha għal dawk sħabkom illi kellhom inċidenti traġiċi bil-mezzi tagħhom,
magri tagħhom. Żgur li hemm ħafna u minnhom hemm oħrajn li nafhom jien. Dan kollha qegħdin f'qalbi. Huma u l-familjari tagħhom u intom. Għax naf bejnietkom hemm sens u ta' familja. Meta jiġi nieqes jew nieqsa xi ħadd minnkom tħossu ħafna. U tibdaw is-sentimenti jew nerfew il-ħsieb tagħna lejn Alla u interċessjoni ta' l-om tagħna tas-sema nqulu mulej għax aħna dajfejn imma bl-għajnuna tiegħek dik li nsejħula il-grazzja tiegħek aħna nistgħu nibqgħu mixjejn. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla, dak Alla li jista' kollox, għax huwa Alla jaħfrilna id-nuqqasijiet tagħna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Ejjew flimkien infaħru l-mulej. Glorja lil Alla, fil-għoli tasmawiet, paċi flant li bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inbertuk, naturawk, nutuk ġiel. Rodulek ħajra l-glorja kbira tiegħek li Alla sultan ta' sema. Alla missier li tista' kollox. Mulej iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf tagħna il-missier. Int li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubit tad-dinja il-qattal tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħenna lina. Għaliex int waħdek għaddejs. Int waħdek mulej. Int waħdek l-ola Ġesu Kristu ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Misser Alla. Amen. Nitqolbu. U Alla ħanejn iqaf magħna bnedmejn dajfa. Biex aħna nagħmlu t-tifkira tal-lum qaddisa ta' Alla imdella fis-sema meqjuma f'dan is-santwarju għażejs ta' Pinu bil-għajnuna tat-talb tagħha nintrefew minn ħżunietna u ngħixu ħajja tajba. Dan nitolbuh bibni Ġesu Kristu sidna li Alla li min jgħix wisaltan fl-imkien mal-Ispirtu Sant għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel lezzjoni. Qari miktib tal-profeta Zakkarija. Għajjad bil-ferħ u infex flena bint Sion. Għaliex arani ġej biex nammar f'nofsok, oraklu tal-mulej. U kotra kbira ta' ġnus jinaqdu dakinhar mal-mulej u huma jkunu il-poplu tiegħi. U jiena nammar f'nofsok, imbagħad inti taraf li l-mulej tal-eżerċiti batni għandek. U l-mulej jieħu l-Ġuda bħala semu mill-wirt fl-art imqazza u jerġa' jaħtar lil Ġerusalem. Żommu wiskiet quddiem il-mulej, intom il-ħajjin il-koll, għax stembaħ mill-amara imqazza tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Għas-salm responsorjali inwieġbu is-Setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-ispirtu tiegħi jifraħ falla s-Salvatur tiegħi. Għaxu xeħet għajnejh fuq iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu ngħidu. Iva, min issa l-qudiem kull nisel isejjaħ li ħinja, għax is-Setani jagħmel miegħi ħwejjeġ kbar, qaddis hu l-isem tiegħu ngħidu. Il-ħnina tiegħu tinfirex f'kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. U wera l-qawwa ta' driegħu xerret lil dawk li huma mkabbra f'qalbhom. Niżżel is-setana minn fuq it-tron tagħhom u olla l-ċkejknin. Mela b'kull ġid lil minu bil-ġuħ u lonja bathom il-barra b'xejn ngħidu. Ħaħsib Iżrael għaddej tiegħu għax ftakar fil-ħnina tiegħu. Bħalma wieħed bil-missirijietna bris Abraham u nislu għal dejjem ngħidu.
It-tieni lezzjoni. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Wara li Ġesu tela s-sema, l-Apostli reġgħu lura lejn Ġerusalemm mill-lolja msejħa taż-Żebbuġ. Lolja li jilbot mill-belt daqs il-mixja tas-Sibt, jiġifieri nofs mil. X'ħin daħlu l-belt telgħu fil-kamra ta' fuq tad-dar fejn kienu joqogħdu. Huma kienu Pietru u Ġwanni, Ġakbu u Ndri, Filippu u Tumas, Bartelmew u Mattew, Ġakbu bin Alfew u Xmun jedulu l-imħeġġeġ u Ġuda bin Ġakbu. Il-koll għal-poħda kienu jitolbu flimkien ma' xi nisa u ma' Marija u Ġesu. Flimkien ma' qrabatu. Il-kelma tal-mulej. Ħin jgħid Verġni Marija li jemmint li seħ kull ma bat jgħidlek il-mulej. Alleluia. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Luqa. F'dak iż-żmien il-Pubblikani u l-Midinbin kienu jersu lejn Ġesu biħġarhom biex jisimgħuh. U kemm il-Farizej u kemm il-kittiba kienu jgemmgmu u jgħidu nismimba għandu dan u jikol magħhom. Għalilhom kien hemm raġel li kellu żewġ ulied. Iż-żgħir qal lill-missier u missier għatini is-sem li jmiss lili mill-ġid. U dak qasimlhom il-ġid. Ma kinux għaddew is-ġranet meta ż-żgħir sar kollox u telaq minn beltu l-pajjiż imbiegħed. U hemmhekk berbaq ġidu kollu f'ħajjam tajra. Meta ħela kull ma kellu fuq dak il-pajjiż waqa' ġuħ kbir u beda jħoss ruħu fil-bżonn. U mar daħal ma wieħed minn dak il-pajjiż li bagħtu fir-raba tiegħu jara l-ħnieżer. Kien jixtieq kieku jimleżaqhom qarb il-ħarru li kienu jiklu l-ħnieżer imma ħadd ma kien jagħtih. Imbagħad daħal fin-nifsu u qal kemm lavranti ma' missieri għandhom ħobż bix-xeba u jien jagħtaw mut ġuq. Ħanqu u murant missieri u ngħidlu missier dribt kontra s-sema u kontra tiegħek. Ma jistgħux iżjed nissejjebnek. Żommni b'wieħed mill-lavranti tiegħek. Qam u telaq għalant missieru. Iżda kif kien għadu fil-bogħod, missieru lemħu u tħassru u bġirja waħda ma dinxtiet fuq onqu bisu. Qallu ibnu, missier, dnibt kontra s-sema u kontra tiegħek. Ma jistoqlix iżjed nissejjaħ ibnek. Iżda l-mistier l-qaddejja tiegħu isqgħu ġibulu l-isbaħ libsew xidduwielu, libsulu ċ-ċurket f'sebgħu u s-sant ġlej. Ġibu l-oġol li msemmen waqtluh, niklu nagħmlu festa. Għax dan ibni kien mejjet u reġa' qam, kien mitluf u instab u għamlu festa. Mela ibnu l-kbir kien fl-għalqa u għaw riġa lura kif wasal qrib id-dar sema daqqos fejn. Sejjaħ wieħed mill-qaddejja u staqsih dak x'kien. Qallu dak hawn huk. U missierek għatillu l-oġol li msemmen, għax reġa' kisbu qawwi u sħiħ. U inkorla u ma rridx jidħol ġewwa. Iżda missieru ħareġ jitolbu jidħol. Iżda qal lill-missieru, ara ilni dawn is-snin kollha naqdik kemmtek ma ksirtilek qatt. Kieku qatt tajtni kili biex nagħmel u nifraħ ma' ħbiebi. Ma tiġi dan ibnek li belalek ġidek man-nisa żinja u lilu toqtollu l-oġol li msemmen. Wieġbu missieru, ibni, inti dejjem miegħi. U kull mod tiegħi huwa tiegħek. Ma kien meħtieġ li nagħmlu festa u nifirħu, għax kien kien mejjed u reġa' kien mitluf u instab.
il-kelma tal-mulej. Tifħir. Meta nisma jew naqra dejn l-istorja dwar dan iż-żagħżugħ, nistħajjelet naqra l-istorja tiegħi. U forsi inti tara l-istorja tiegħek. Għaliex? Da żagħżugħ ma kienx bniedem ħażin ta'. Imma kien bħalek u bħali illi x'in wasal fl-età tiegħu, isma' issa jien kbirt ma nistax nibqa' bil-kordon taż-żokra marbut. Mommu ma' missieri. Issa rrid nieħu daqsxejn l-awtonomija tiegħi. Mhux sew illi nimxi t-triq li tgħidli ommi u tgħidli missieri. Issa rrid nimxi t-triq tiegħi. Dak li għamel da żagħżugħ li it-tifel iż-żgħir. Fettillu illi wasal iż-żmien illi ifittex triqtu, illi iqum fuq riġleh. Naturalment ma ġitux tajba. Bħalma jiġri ħafna drabi lilej u lilek. Irridu nfittxu t-triq tagħna, imma nafu fejn nirridu marru, id-destinazzjoni fejn nixtiequ nkunu sewwa, imma nieħdu t-triq żbaljata. U x'in naslu fil-post nintebħu illi żbaljajna t-triq. Jien naħseb illi din l-istorja tenuni nifhimha intom li għandkom dawn l-inġenji fidejkum. Intom li il-ħajja tagħkom tfittxu toroq ġodda. Intom li tixtiequ issibu destinazzjonijiet li iserħukom fil-ħajja, tiskopru s-sabiħ. Imma naħseb li jiġrilkom taqbad triq minna li ħadd waslek u tgħid x'għamilt. Ġrejt tant kilometri u wasalt f'destinazzjoni żbaljata. Interessanti li dan iż-żagħżugħ għax tilef triqtu sab it-triq tiegħu. Nixtieqkom tifhmu tirriflettu ftit fuq din. Tilef triqtu imma x'tilef triqtu sab ruħu f'ċirkustanzi illi għenuh biex jerġa' jsejr it-triq. Mela li wieħed jitlef it-triq tiegħu jew kombinazzjoni jew għax jażel jitlef triqtu, mhux bil-fors hija ħaġa ħażina, imma tista' tkun ukoll opportunità biex intu jien insibu triqatna. Da żagħżugħ x'għamel? Il-Vanġelu jgħid ħela il-wirt li taħ missieru. Il-wirt mhux il-flus. Il-wirt ifisser l-idejat li għaddilu missieru, it-twemmin li għaddilu missieru, it-tradizzjonijiet li għaddilu missieru. Kieku biex niftehmu f'dal-kuntest ngħidu il-fidej li għaddilu missieru. Dak ramieħ. Ħlieħ jgħid il-Vanġelu. Imma x'inrama dak il-wirt kif jiġri anke lilna, aħna biex nikbru nwarbu dak li għaddewlna l-oħrajn. Imma jiġrilna bħal dak iż-żagħżugħ illi nirriskjaw inċidenti gravi. Nirriskjaw il-mewt. U f'dawk iċ-ċirkustanzi dan iż-żagħżugħ jiġi ftiegħu u jgħid din it-triq mhix triqtej, irrid insib triq oħra.
U l-memorja, bis-sabiħa, il-memorja ta' missieru ta' tiħil qawwa biex iqum, jaqbad triq oħra, ħalli jasal u jħoss dik it-tannieqa tal-missier. U jsejb allura dak li kien qiegħed ifittex. Tiegħi jien ninkwieta min jgħid li jiena t-triq tiegħi nafa. Anke fil-Knisja, ngħidha ċaru tont. Jien m'għandix għalfejn infittex it-triq. Jiena noqgħod fuq it-triq li għallmuni l-oħrajn. Fittex it-triq tiegħek. Timxejx fuq il-mappa li jagħtik ħadd ieħor. Għamilha int ara li ben il-gbejr. Li ben il-gbejr li baqa' fid-dar ma rriskjax illi jfittex it-triq u żbalja bl-ikraħ. Minn għalih kien qed fi triq tajba, qiegħed fid-dar kif jien qiegħed fil-Knisja, kienet żbaljata. Imbagħad u nieqaf hawn. Insib interessanti l-atteġġament tal-missier. Il-missier joħroġ jiġri. Kieku jiena llum f'da ċirkostanza ngħid li l-missier kieku qabad il-motor. U ħareġ, jivi kienet jara mill-bod, jara li l-ibnu ġej, qabad il-motor, u mar biex iħaffiflu t-triq u jidaħlu fil-qar tiegħu. Ħbib tiegħi, ma nistgħux aħna nkunu ħbieb ta' Alla jekk qabel ma nkunux inbaħna li dan Alla iħobbna. Ma nistgħux nagħmlu esperjenza tal-ħbiberija ma' Ġesu jekk ma nkunux għamilna l-esperjenza li Ġesu iħobbna qabel inħobbuh aħna. U dan is-santwarju tal-Madonna u intom tal-muni illi ħafna drabi tiżbaljaw kull, imma biex issib it-triq ikollu bżonn xtejdulu. GPS u jiena nippreżentalkom lill-Madonna bħala GPS. Ħudu tibżewx tieħdu lil Marija għandkom. Marija hija GPS reliable illi tenkom issibu it-triq. Tenkom issibu penna insibu lil Ġesu li huwa it-triq. Jkun infaħħar Ġesu Kristu. Bil-wieqfa ħalli flimkien nagħmlu l-istqarrija tal-fidi. Jien nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidherx, mulej wieħed Ġesu Kristu, ibn waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismijiet għalina l-bnedmejn u għal-fidwa tagħna. U ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġini u sar bniedem. Sar ħalina bata taħt Ponzu Pilat, mitu tnuħ, fit-tielet jum għamen bil-wiet skont il-kodamata. Tal-sema qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġiġ bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtejn. Is-saltna tiegħu ma jkollix miem l-Ispirtu Santu li jagħti l-ħajja li ġej bil-missieru mill-liben li jum weġġa imkien mal-missieru mal-liben u li tkellem fom il-profeti fi knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqar ma' Marija waħda għal maħbra ta' dnubiet, nistanna l-qawm mill-wiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Fiduċja sħiħa fil-missier li huwa għani fil-ħniena inresqulu it-talbit tagħna.
Nitolbu għall-Knisja sabiex tkompli taqdi l-missjoni tagħha li tressaq lil bniedem kollha għand il-missier li huwa għani fil-ħniena. Nitolbu. Ismana tolbuk mulej. Missier, inti li tħobbna l-koll, għatina l-ispirtu tiegħek sabiex ngħixu dejjem fl-imħabba tal-aħwa. Nitolbu. Ismana tolbuk mulej. Missier, inti toħroġ minn darek biex tiġbor l-ulidek. Nitolbuk biex iddaħħal fid-dar tiegħek tas-sema lil ħutna fuq il-bikers biex jgħixu fis-klima dejjem. Nitolbu. Ismana tolbuk mulej. Minn dan is-santwarju għażiż ta' Ommok Marija, kompli mulej ixħed, ħarsa ta' mħabba uħnina fuq il-bikers u l-familji kollha tagħhom. Farraġ lil morda u għen lil daw kollha li jduru bihom. Nitolbu. Ismana tolbuk mulej. Mulej Alla tagħna, id-missier twajjeb, inna li nsibu t-triq tagħna li twassalna fejn nistgħu nimlew qalbna bl-imħabba tiegħek. Għadina grazzi li nkunu tassew wulidek bi kliemna u bejnietna, bi Kristu Sidna. The mountain's so long. If you wanna see God, you gotta move on the other side. Stand up there, with your head in the clouds. Try to fly to your God, you might not come down. Try to fly to your God, you might not come down. Jesus came down from heaven to earth. People said it was a virgin's birth. Jesus came down from heaven to earth. People said it was a virgin's birth. People said it was a virgin's birth. Stories all too long. Said he was the savior of us all. Told me stories all too long. Said he was the savior of us all. Said he was the savior of us all. Valleys deep, the mountains so high. If you wanna see God, you gotta move on the other side. Stand up there with your head in the clouds. Try to fly to your God, you might not come down. Don't try to fly to your God, you might not come down. Itolbu ħutej biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla, il-missier li jista' kollox. Ferħanejn b'din id-dar ta' Ommok Marija. Nofrulek mulej is-sagrifiċċju ta' tħejr b'din il-qima qaddisa u l-grazzja tiegħek niksbu dejjem iżjed il-frott tal-fidwa tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom.
nerfew qlubna l-fuq. Niżu ħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew misser qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġejt għal ħajja tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr. Infaħruk minn berkuk waqt li qegħdin nagħtu ġieħ lill-Verġni imqazza Marija. Għaliex bil-qalb bla terqa hija laqet il-verb tiegħek u stħaqilha tnisslu fil-ġuf tagħha ta' Verġini. Tat lid-dinja lil dak li ħalaq kollox u hekk waqfet mal-Knisja fil-bidu tagħha. Ma' ġenb is-salib hija laqet l-aħħar xewqat tal-imħabba ta' Alla għalina biex tħares bħala wlieda lil bnedmin kollha immislin għal ħajja tas-sema bil-mewt ta' Kristu. Sieħbet it-talb tagħha ma' dak tal-Apostli. Jew magħhom tistenna l-miġja tal-Ispirtu imwiet u hekk saret ġbija ta' Knisja titlob. Imtella fil-glorja tas-sema b'imħabba tahom tieħu ħsieb il-Knisja fid-dinja tħarisha fil-mixieq tagħha lejn is-sema ma jasal jum il-mulej fis-seħħ kollu tiegħu. Għalhekk flimkien mal-anġeli u l-qaddisin kollha intennulek, inkantawlek innu ta' tifħim. Għaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddis għalhekk nitolbok dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem bid-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jingħata biex minn rajh ibati ħal ħobs, rat il-ħajr, qasam, ta' id-dixxibli tiegħu qal ħubdu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħħa l-kalċi reġa' rat il-ħajr ta' bid-dixxibli tiegħu qal ħudu biex orbu minnu il-koll. Għax dan huwa l-kalċi tal-demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxerret għalikum u għal-bnedmin kollha għal-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan il-misteru tal-fidi, inħabru l-mewtijek mulej, nxandru l-fela għaw minn tijek, nistennew sa' tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt bil-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja, il-kalċi tas-salvazzjoni, u jroddulek ħajja għax oġbok il-qana hawn quddiemek biex nagħtuk. Miċċu kontana nitolbu l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lil nieħdu sehem mill-ġisem bid-dem ta' Kristu.
Ftakar mulej fil-knisja tiegħek imxerda mal-dinja kollha. U taf imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof Tana Mario u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar Futra, il-Bajkes li ftakru wkoll mal-Ister Mikallef. Li raqdu bid-dama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom dinek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħena lina l-koll nitolbu. Għati li naw koll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Minkien mal-Verġni Mqazza u mal-Da Marija, ma' San Giuseppe, mal-Apostoli l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil magħhom infaħru u insegwu Ġesu Kristu. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien ma' Spiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Darba l-Apostoli ġesu qalulu iva għallimna nitolbu għax ma nafux nitolbu. Kieku tafu kemm tikkonslani dal-passaġġ. Għax ukoll indur lejn Alla ngħidlu għallimna nitolbu, għallimna nitolbu. Ejja nitolbu allura bit-talla li Ġesu għallimna tal-missier. Sirna jinti fisma windu Jitqaddis li sentijek Jitqaddis li sentijek Tiġi salvnatek Ikun dak li trid inti Ikun dak li trid inti Fis-sema ebda fl-art Hosna ta' kuljum Għatina l-lum Afrina il-kubitana Afrina il-kubitana Aħna l-kol nafru ħatija lina Istaħlisna ikudeni Issirna Nista nirrobuk mulej minn kull denik, għatina fit-tierba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żminna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw il-lejla u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostoli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħek. La tħarix l-numiedna, imma ħares in il-fidej tal-Knisja tiegħek. Għatija stimulata li inti trid fija. Inti dejjem fis-salta għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Ħawruf Talla, li tneħħi ibnu bit-tad-dinja ħena ħena. Ħawruf Talla, li tneħħi ibnu bit-tad-dinja ħena ħena. Ħawruf Talla, li tneħħi ibnu bit-tad-dinja ħena. Danu Ġesu Kristi. Li għallilna jien huwa it-triq min jimxi warajja jasal għand il-missier. Ħen jien dawk mistiedna għall-rikla tal-ħaruf.
for more of you. It's not so great, Lord, that you would die for. So I could boldly come and I give me more of you, so much more of you. All I want to leave me as I am. Please take more of me, so much more of me. It's no longer I, you who lives in me. Give me more of you. It's crying my heart, stirs my soul. It's longing for more of you. It's love so great, Lord, that you would die for. So I could boldly come and I give me more of you, so much more of you. And all I want to need, me as I feel. Please take more of me, so much more of me. It's no longer I who lives in me. Give me more of you. Give me more of you. Stirs to my soul, it's longing for more of you. It's love so great, Lord, that you would die for. So I could boldly come and I give me more of you, so much more of you. All I want to need, as I live, please take more of me, so much more of me. It's no longer I who lives in me. More of you. You're all I need. You're all I need. You're all I need. You're all I need. It's crying my heart, stirs to my soul. It's longing for more of you. It's love so great, Lord, that you would die for. So I could boldly come and give me more of you, so much more of you. All I want to need, hear me as I pray. Give me more of you.
nitolbu. Qarbilna mulej, is-sakramenti tas-sema. Aħna niċċelebraw din it-tifkira tal-Verġini Impazza Marija ta' Pino. Għamel fil-ħnina tiegħek li aħna nimxu fuq il-passi tagħha biex twassalna tgħaddina mit-triq li twassalna għand il-Missier. Dan nitolbuh bi-Kristus Jesu. Għabel intemmu din l-Eukaristija nixtiequ ringrazzjawhom, ringrazzjaw speċjalment l-organizzaturi tal-bikers, nistennukom wara l-Qudisa biex tieħdu xi ħaġa żgħira flimkien għandna xi ħaġa friska għal kulħadd u nitolbu li forsi din l-esperjenza l-organizzaw ftit aħjar u nistgħu nagħmluha bħala esperjenza għalhom nikfaw biex għalikom ukoll bħala żjara fis-Santwarju Għażiż ta' Pino. Jiena fissem il-Bikers for Charity u su Michael Salino Għawdex nirringrazzjakom tal-ġejtu, informakom il-ġabra li għandna l-lum għamilni għal dawk li bħalissa dejjem momenti diffiċli ħafna tal-batija ma' Malt u se ngħadduha il-Bultiju li bħalissa f'Malta qed isir maratona biex inġabru fondi għalli nkomplu nżidu mal-bini li hemm bżonn biex meta jintbagħtu l-pazjenti barra Malta jkollhom fejn joqogħdu mingħajr ma jħallsu ċentesmu. Ringrazzja l-Isku Għawdex u l-Kongressjoni tiegħu hawnhekk ta' Pino tal-li aċċettaw din talba. Mod partikolari ringrazzjaw lill-Ministru Għawdex, Sinjura Ġustin Karwana, li kooperat ħafna magħna tatna ħafna għajnuna biex din l-operazzjoni stajna nagħmluha, il-Rose Channel, il-Pulizija tal-Għawdex u ta' Malta u li dawk kollha li parteċipaw. Mod partikolari lilkom li jogħġobkom tattendu hawnhekk. Niselmu li dawk il-familjari ta' dawk il-sfortunatament tal-lewna b'inċidenti tal-muturi, hawn ħafna minnhom hawnhekk fosthom il-mama u l-papà ta' Ġowana Boni li ġew mill-Italja apposta biex jiċċelebraw il-memorja ta' tifla tagħhom, l-Sinjura Bishop u l-Lieda li kellhom tliet ukoll li ħajtu b'inċident tal-mutur daw kollha li ħallu ħajjithom. Ringrazzjakom u l-mulej magħkom ukoll. Grazie John, Michael, u daw kollha li taw sirhom biex stajna llum nitolbu flimkien. Jiena f'qalbi qed talba ta' ringrazzjament ukoll għalikom bikers għaliex naf kemm tagħmlu biex tgħinu lilna fil-bżonn. Kemm tagħmlu għall-karità. U l-karità taħfir it-nubiet. Il-karità taħfir it-nubiet. Tiftħilna triq għandna. Li naħseb li nofsinhar kważi daq biex nispiċċaw mhux b'Anġelus qegħdin dan is-Santwarju ta' Pino u l-Madonna minn dak il-kwadru li jien hemm ġewwa li għadu jitkellem. Jiena u dieħel orodu il-bambin ta' Nigrazzja li niltaqa' ma' xi ħadd u qalli f'widnejja x'qaltlu l-Madonna. Kif messitu il-Madonna. Ġarrab l-esperjenza ta' Marija Tom. Jien konvint li għafaf oħrajn. Ejju, il-Madonna ta' Pino, il-Karmel Grima, għaltila ejt tleta ta' Marijiet. Slimu għaddisa tleta riet, ġeħi tlet jimbidhom fil-qabri. Inta xnejtna dan huwa Rosarju imqassar. Il-lum forsi mux dejjem nsibu l-ħin biex nidu Rosarju jalla, dal-waqt nibdew ix-xahar ta' Ottubru, ix-xahar ta' Rosarju, nirrakkumanda ħafna fil-familji. Imma min m'għandux ħin biex jgħid Rosarju, għalmejna ngħidu il-Madonna ġewwa ta' Pino, għaltinna biex ngħidu dan ir-Rosarju mqassar, tleta ta' Marijiet. Biex nibdew flimkien.
Pero nixtieqkom tingħaqdu miegħi f'intenzjoni li qed nipproponija lill-Knisja f'Għawdex għal din is-sena li ġejja. Qed nitlob lill-Knisja biex titlob ħerqana għal vokazzjonijiet. Mhux tant għax il-vokazzjonijiet naqsu, imma biex il-bniedem jikkorrispondi għas-sejħa għall-vokazzjoni tiegħu. Isib it-triq tiegħu fi kliem ieħor. Slima dik Marija bi grazzi minn li s-Sinjur mija kien berka inti fost nisa imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi minn li s-Sinjur mija kien berka inti fost nisa imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi minn li s-Sinjur mija kien berka inti fost nisa imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Madonna ta' Pino itlob għalina. Il-mulej ma'kom. Il-kun imbierek isem il-mulej. Lajnuna tagħna f'isem il-mulej. Iberikom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Roddu ħajr u nal.